Ftit tajjeb. Illum 11 ta' Lulju, il-15 il-ħadd ta' żmien ta' matul is-sena u festa ta' San Benedittu, patrun tal-Ewropa. Nilqakom għal din il-Quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Monasteru tal-Klawsura ta' Santa Skolastika fil-Birgu. Illum nitolbu wkoll għall-Arċisqof Charles Scicluna li bħallum 35 sena ilu ġie ordinat saċerdot. Infakru li t-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd minn fuq il-website bekids.mt. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Il-Knisja llum madwar id-dinja qiegħda tiċċelebra il-15 il-ħadd matul is-sena. Imma f'din il-Knisja tal-Ordni Klawstrali tal-Benedittini u anke fil-Monasteru ta' San Pietru l-Imdina hija l-festa kbira ta' San Benedittu. Il-11 ta' Lulju l-Knisja tfakkar dan il-patriarka ta' esperjenza monastika. Xi tfisser di? Il-bniedem jinqata' biex ikun totalment ma' Alla fit-talb għad-dinja. Il-Benedittini jiddedikaw ruħhom għat-talb u għax-xogħol. Il-motto ta' San Benedittu, il-Quddies li infakru fil-11 ta' Lulju bħallum huwa ora et labora, itlob u waħdem, mhux taħżen, itlob u waħdem. U fuq l-arma tal-ordni hemm din il-kelma għażiża, paċi, pax, il-paċi. Il-paċi ġejja minn ħajja maquda ma' Alla imma ħajja wkoll biżla fit-talb u fil-ħidma. Aħna nitolbu ħafna l-interċessjoni ta' San Benedittu, twieled fis-sena 480 wara Kristu, miet fil-21 ta' Marzu tas-sena 547. Imma mis-seklu 8 il-festa tiegħu kien ukoll tiġi ċċelebrata bħallum il-11 ta' Lulju. Nitlobkom ukoll titolbu għalija u għal sħabi li llum nagħlqu 35 sena saċerdoti u niftakru fil-mibki Monsinjur Giuseppe Merci għal-Arċisqof ta' Malta li ordnana saċerdoti. Hemm ukoll grupp ta' saċerdoti li bħallum jalqu 40 sena saċerdoti u ġew ordnati minn Monsignor Merci propju 40 sena ilu. Nitolbu ħafna lihom. Dan il-jum tidwi ħafna fil-qalb tiegħi il-kelma li għallimna San George Breka. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla.
U b'din it-talba nibdew il-Quddiesa billi narfu ħtijietna b'tama kbira fil-ħnina tiegħu. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smawijiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missir li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int neħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħid nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek Quddies, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti turi d-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq it-tajba u bekk tajnhom jerġgħu jsibuha. Bl-interċessjoni ta' San Benedittu għamel li kull min jistqar li hu nisrani ibiet minnu kull ma jtebba lil dan l-isem u jfittex biss dak li għamillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Amos. F'dak iż-żmien Amasja, assis ta' Betel, qal lil Amos: Mur bniedem velċanti, itlaq lejn l-art ta' Ġuda, u ħobżok kulu hemm, u ħabbar hemm, u tkomplix iżjed tħabbar ġo Betel, għaliex Betel santwarju tas-Sultan, it-tempju tas-Saltna. Wieġeb imbagħad Amos u qal lil Amasja: Jien minix profeta, lanqas bin mill-profeta, jiena bisraj li niġbor il-ġummajs. Iżda l-mulej qabbadni minn wara l-merħla, u l-mulej qalli: Mur ħabbar lil poplu tiegħi Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjari. Uri lilna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina flimkien. Uri lilna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Ħanisma' x'jgħid Alla il-mulej is-slimi xandar. Rib tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar bis-sebħ fartna flimkien. Uri lilna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-slim jitbewsu, il-fedeltà mill-art tnibbet u l-ġustizzja mis-sema tinfresh. Flimkien, uri lilna mulej it-tieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Il-mulej qalli jagħtini l-ġid tiegħu u wartna tagħti l-frott tagħha. Il-ġustizzja tiegħu qudiemu timxi, is-slim fuq il-passi tiegħu flimkien. Uri lilna mulej it-tieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. It-tieni qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Imbirek Alla Missier Sidna Ġesu Kristu li jberikna f'kull xorta ta' barka spiritwali fis-smewwiet fi Kristu. Hekk għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu Quddiesa bla teba' qudiemu fl-imħabba. Iddestinana minn qabel li nkunu għalih u li adottivi permezz ta' Ġesu Kristu. Hekk oġob l-irrieda tajba tiegħu, għat-tifħir tal-glorja u tal-grazzja tiegħu li biha mlina il-maħbub tiegħu. Fin-naħa fih aħna għandna il-fidwa ta' dejjem tad-demm tiegħu, il-maħfra tad-dnubiet, skont il-għana tal-grazzja tiegħu. Bih fawwarna fl-erf u laqa l-kollu
u għarrafna il-misteru tar-rieda tiegħu, il-pjan li jogħġbu jfassal fih minn qabel u li kellu jseħħ meta tasal il-milja ta' żminijiet, jiġifieri li kollox jinġabar taħt ras waħda li hu Kristu, kull ma hu fis-sema u kull ma hu fl-ard. Fih aħna wkoll konna magħżula iddestinati minn qabel skont il-pjan imfassal minn qabel u min imexxi kollox skont il-fehma tar-rieda tiegħu, sabiex inkunu għat-tifħir tal-glorja tiegħu, aħna li sa minn qabel konna nittamaw fi Kristu u fih intom lkoll smajtu l-kelma tal-verità, il-Vanġelju tas-salvazzjoni tagħkom li jemmintu fiha. Kontu siġillati bl-Ispirtu Santu li kien imwiegħed, li hu r-ran tal-wirt tagħna sakemm għadna nistennew il-fitħa sħiħa tal-poplu li Alla kiseb għalih għat-tifħir tal-glorja tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lil-Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. U dak iż-żmien Ġesu sejjaħ it-tnax u beda jibgħathom tnejn fil-waqt li tom is-seta' fuq l-ispirti ħżiena u jissihom biex ma jeħdu xejn magħhom għat-triq li f'ħatar, la ħobs la ħorġa lanqas flus fi ħsiebhom, imma li jilbsu l-qrieq u ma jxiddux żewġ ilbiesi. Għalilhom fejn tidħlu f'xi dar, ebqgħu fiha sa ma titilqu minn hemmhekk. Jekk xi post ma jilqawkomx u ma jisimgħukomx, itilqu minn hemm u farfru it-trab minn taħt saqajkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela jxandru biex in-nies jindmu u keċċew bosta xjaten u tilku ħafna morda biż-żejt u fejquhom. Il-kelma tal-mulej. Ġesu isieħeb miegħu grupp ta' irġiel li t-tradizzjoni l-ewwel komunità kienet issejħilhom it-tnax. It-tnax kienu dawk li Ġesu għażel biex ikunu miegħu mill-qrib imma wkoll jibgħathom fil-missjoni tiegħu. Ma ninsewx li milux fakkarna li meta mar f'pajjiżu ma ħassux mill-qoħ u allura jiddeċiedi imur fil-bliet kemm tal-Galilija u kemm tal-Ludija iħabbar il-bxara tajba. Imma ma jistax ilaħħaq waħdu, isejjaħ lil daw it-tnax u jibda jibgħathom tnejn. Fil-waqt li jagħtihom is-seta tiegħu innifsu, is-seta fuq l-ispirti imnizza. Nistgħu ngħidu li din it-tradizzjoni għadha ma nasallum. Ġesu permezz tal-Knisja tiegħu jibqa' jsieħeb miegħu nies mibgħuta bil-qawwa fuq l-ispirti imnizza imma wkoll bil-qawwa li jxandru l-kelma. Ir-riflessjoni ta' Ġesu jew inkella il-guidelines li jagħtihom huma għall-missjoni li trid issir kemm jista' jkun malajr u bil-ħeffa. Ma jieħdu xejn magħhom għat-triq li f'ħatar
la ħobs, la ħorġa, lanqas flus fi ħżimhom, ilbsu l-qrieq, ixxidu żewġ ilbiesi. Da kollu jfisser li huma mhux biss se jafdaw fil-providenza t'Alla, għax Ġesu stess jgħid il-ħaddiem ħaqqu ħlasu, imma wkoll li din hija missjoni urġenti, ma jistgħux jinħlew bil-ġar ta' ħafna affarijiet, bit-toqol fit-triq, imma fejn jidħlu u jilqgħuhom jibqgħu hemmhekk ixandru l-kelma. Jafżamu wkoll li jista' jkun li ma jilqgħuhomx. Din hija r-realtà li ħadha magħna sal-lum. Mhux għax bagħatna Ġesu Kristu kulħadd se pjaċir bina. U Ġesu jafżhom mal-ewwel lil dawn it-tnax mibgħuta 2-2, jekk f'xi post ma jilqawkomx u ma jisimgħukomx, itilqu minn hemm, farfru t-trab minn taħt saqajkom bħala xhieda kontrihom. X'jrid jgħid din il-kelma pjuttost jibsa Ġesu? Qed jgħid li min ma jilqakomx għandu responsabilità tiegħu. Intom irrispettaw l-għażla tiegħu, imma l-għażla tiegħu iġorraw. Ħarġu mela jxandru biex in-nies jindmu dan huwa l-messaġġ ta' Ġesu stess. Li fil-fatt fil-bidu tal-missjoni tiegħu din il-frażi kien juża u kemm il-darba indmu u emnu fil-bxara tajba. Bidlu il-mod kif taħsbu. L-indiema hija din il-ħaġa. Mhux biss li tieqaf tagħmel il-ħażen, imma li tibdel il-mod kif taħseb, il-mod kif tara l-ħaddieħor, lilek innifsek, ħajtek, id-destin tiegħek. Li tindem hija li tbiddel il-mentalità tiegħek. Bil-qawwa ta' Ġesu ikeċċu bosta xjaten. Din il-qawwa għadha fil-Knisja. L-isqof jiddelega saċerdoti, eżorċisti li għandhom il-qawwa f'isem il-Knisja ikeċċu x-xjaten. Il-qawwa hija delegata mill-isqof, imma hija l-qawwa ta' Ġesu stess li mal-ewwel u jafda lil ħaddieħor biex jgħinu fil-missjoni tiegħu jikkomunika l-istess qawwa tiegħu fuq il-ħażen. Mbagħad għandna frażi li tfakkarna fis-sagrament tad-dilka tal-morda. Dilku ħafna morda biż-żejt u fejquhom. Ara kemm tradizzjoni antika din il-ħaġa li aħna lil morda nidilkuhom biż-żejt qaddis u bil-qawwa ta' Ġesu nitolbu il-grazzja tal-fejqan. U nixtieq nagħmel nota ċkejkna fuq is-sagrament tal-griżma tal-morda. Aħna għandna l-impressjoni ħafna drabi li s-sagrament tal-griżma tal-morda hija l-aħħar sagrament li tirċievi. Għamlulu l-griżma, mhux hekk ngħidu? Mela ġifieri m'hemmx tagħmel, għamlulu l-griżma. Mentri d-dilka hija l-morda, mhux bil-forsa l-moribondi, tajjeb li min ikun qiegħed lejn l-aħħar ta' ħajtu jingħata s-sagrament tal-griżma. Tgħiduli għaliex? Għaliex is-sagrament tal-griżma li jagħtiha s-saċerdot biss jew l-isqof, il-griżma tal-mordet ngħidu, taħfer id-nubiet. Taħfer id-nubiet. U allura bniedem li ma jistax jitkellem għax mhux qiegħed f'sessieħ, ma jistax jikkomunika mas saċerdoċ biex jitlob il-maħfra ta' dnubietu. Bid-dilka tal-morda jinħafrulu dnubietu kollha. Ara xi grazzja kbira, ara x'qawwa kbira għandu dan is-sagrament. Tajluli dawn it-tnax mibgħutin tnejn kienu qed jagħmlu s-sagrament tal-griżma tal-morda, le għaliex is-sagramenti jibdew minn wara t-tluq ta' Ġesu is-sema, Ġesu għadu magħhom. Imma diġà din l-użanza hija l-bidu ta' dak li mbagħad sar sagrament. X'is-sagrament huma laqa ma' Ġesu, u Ġesu kien għadu it-terra it-toroq tal-Ludija tal-Galilija. Hekk ukoll
meta Ġesu kien għadu fid-dinja qabel ma irxoxtaw ma kienx hemm is-sagrament tal-Magħmudija, kien hemm il-Magħmudija tan-diema, il-Magħmudija ta' Ġwanni. Ġesu kollha għammet il-Magħmudija tan-diema hemm minnhom. Imma is-sagramenti jitlu wara li Ġesu jitla is-sema. Allura l-Apostli San Pietru, San Ġuda Taddew biex jinsemmu dawk ma tagħmdux, imma San Pawl tagħammet. Għax San Pawl taqa' ma' Ġesu fit-triq ta' Damasku wara li Ġesu tela s-sema. Is-sagramenti jibdew propju fil-Knisja bħala mod kif Ġesu huwa preżenti magħna wara l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Fil-fatt anke fil-Quddiesa li niċċelebraw, aħna nfakru l-mewt u l-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet. Xi ħaġa li aħna ngħidu immedjatament wara l-Ewkaristija, wara l-konsagrazzjoni kif aħna ngħidu dan u l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennew sa ma tiġi fil-glorja. U s-saċerdot ukoll ikompli t-talba ewkaristika, t-talba tal-Ewkaristija, billi ifakkarna li aħna qegħdin ngħixu il-ħajja ta' Ġesu imma wkoll il-mewt u l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Fl-ewwel qari smajna li l-profeta jgħid lis-saċerdot li kien imqabbad mir-re, il-profeta Amos, isma' jiena ma applikajx biex ikun profeta ta' dina mhux tmur x'università u ssir profeta, jiena kont raj u niġbor il-ġummajs, il-mulej qalli mur ħabbar lill-poplu tiegħi Iżrael. Hekk isir profeta Amos, jażlu Alla u jibatu Alla. Bħal dawk it-tnax mibgħuta tnejn magħżula minn Ġesu u mibgħuta minn Ġesu. M'hemm l-ebda profeta li jsir profeta minn żniedu. Inqum filgħodu ngħid jiena issa profeta. M'hemmx għalfejn ħabib. Jibatek Alla, tibatek il-Knisja, il-familja ta' Ġesu, serraħ rasek, se jkollok ballankwiet. Imma l-konsolazzjoni tiegħek tkun din it-triq ma żiltix jien, sejjaħ li Alla. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmur, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-korba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem b'fom il-profeti. U fi Knisja waħda, Quddiesa, Kattolika, Apostolika, nistqar magħmudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Illum fil-festa ta' San Benedittu niftakru fil-Papa Emeritu Benedittu 16 li għażel l-isem ta' din Quddies kbir, patrun tal-Ewropa wkoll. Nitolbu għall Papa Benedittu, il-Papa Emeritu, u nitolbu wkoll għall-Ewropa. Nitolbu ħafna l-Papa Franġisku li għadu l-isptar, illum kalla jrid f'nofsinhar narawh jitlob it-talba tal-Anġelus mit-tieqa tal-appartament tiegħu l-isptar, nitolbu ħafna għalih
biex il-mulej jagħtih saħħa, għaqal, paċenzja u qdusija. Nitolbu llum mod speċjali għall-familja benedittina kollha. Malta m'għandniex il-monaċi benedettini, kellna esperiment żgħir ma tantx dam, imma għandna żewġ monasteri ta' sorjiet benedettini. Dan il-Monasteru ta' Santa Skolastika. Santa Skolastika kienet oħt San Benedittu. U il-Monasteru ta' San Pietru, il-mdina li wkoll iddedikat lil San Benedittu. Nitolbu ħafna sorjiet, nitolbu wkoll għal dan il-miraklu kbir li jibqa' jkollhom vokazzjonijiet. Nitolbu għalina l-koll b'mod speċjali f'dan iż-żmien ta' pandemija. Ara veru meta tħares lejn dawn ix-xhur tifhem il-Malti x'jgħid il-ħajja inżul u tlajja. Għax in-numri jinżlu u jitilgħu, inżul u tlajja. Nitolbu biex il-mulej jagħtina għaqal, paċenzja, imħabba kbira u ġenerożità. Nitolbu għal daw kollha li ħanlewna f'daw l-aħħar sigħat u f'daw l-aħħar ġranet biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu għas-saċerdoti kollha, jiena nixtieq nagħmel talba speċjali għalija nnifsi għal sħabi, għas-saċerdoti li kollha li f'dawn il-ġranet hemm diversi qegħdin niċċelebraw l-anniversarju tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħna. Biex il-mulej li ħares lejn id-djufija tagħna iħenna lina jagħtina wkoll ferħ fil-vokazzjoni tagħna. Nitolbuk mulej bl-interċessjoni ta' San Benedittu u ta' oħtu Santa Skolastika tilqa' t-talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulejn lejn l-offerti li l-Knisja qiegħda tagħmillek hija u titolbok u għamel il-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies. Alla ta' dik li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għax int fil-ħina tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja li battilna lil ibnek il-waħdini biex jifdina. U ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna.
Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu l-qaddisin kollha tiegħek. Infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismejtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smowiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smowiet. Qaddis tas-sewint mulej. Inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi, reġerat il-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, bo speċjali l-Arċisqof Emeritu Giuseppe Merċija. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Benedittu, ma' Santa Skolastika u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu għalnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem quddiem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Irċivejna mulej id-doni tiegħek, nitolbuk li nersqu sikwit lejn dan is-sagrament biex ikabbar fina l-qawwa tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Nixtieq nirringrazzja ħafna lil Reverendissimo Arċiprit tal-Parroċċja ta' San Lawrenz il-Birgu li qegħdin fit-territorju ta' din il-parroċċja għażiża. Nixtieq ukoll Kanunku Carmelo itwassal it-tisliet tiegħi lill-kleru u lill-parroċċjani kollha. U nirringrazzjaw ħafna l-Monsinjur Pawl Raġġo li ilu għal ħafna snin ukoll kappillan ta' dan il-Monasteru. Insellem ħafna lis-sisters u nitolbu ħafna għalihom. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-Quddiesa mill-Knisja dedikata lil Sant'Anna fil-Monasteru tas-Sorijiet Benedettini fil-Birgu, knisja li nbniet 340 sena ilu minn Lorenzo Gaffa. Ta' min insemmu li l-Ordni tas-Sorijiet Benedettini twaqqaf aktar minn 450 sena ilu, preċiżament fl-1562. Il-motto tagħhom huwa talbu xogħol u bħala sorijiet kontemplattivi u klaustrali għandhom il-ħin fista talb flimkien u ħin ieħor fejn fih kulħadd jagħmel ix-xogħol li huwa obbligat għalih. Bħala sorijiet jagħmlu 3 voti solenni tas-safa, tal-faqar u tal-ubbidjenza
kif ukoll il-vot tal-istabilta. Jiġifieri li ma jiċċaqalqux mill-post fejn ikunu daħlu bħala sorijiet skont kif titlob ir-regola ta' San Benedittu. F'dan il-monasteru bħalissa hawn 10 sorijiet tal-klawsura, 9 Maltin u soru Awċija. L-iktar soru anzjana f'dan il-monasteru għandha 92 sena, filwaqt li l-iżgħar għandha 50 sena. Qabel intemmu din ix-xandira nfakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.